78 persuna impjegata ma' diversi kumpaniji li Keith Schembri u si tagħhom jew li għandu interess kummerċjali fihom jinsabu darhom mal-ħajtek kif il-ħaddiema jistgħu jibqgħu mingħajr salarju. Kien għalhekk li huma resqu applikazzjoni urġenti fil-qorti fejn talbu biex il-pagi tagħhom ikunu eżentati mill-ordni ta' ifriżar maħruġa l-ġimgħa li għaddiet. Net News jista' jikkonferma li fit-tmiem il-ġimgħa daħlu żewġ talbiet waħda s-sibt u l-oħra l-ħadd it-tnejn b'urġenza minħaddiema f'kumpaniji li huma proprjetà tal-ex chief of staff ta' Joseph Muscat. Huma qalu li l-paga tagħhom hija l-uniku mezz ta' għajxien tagħhom u li kellhom bżonn il-flus biex jitimgħu lill-familji tagħhom u biex iħallsu il-loans mal-banek. L-avukati qalu li dritt tal-klijenti tagħhom qed jinkiser u ma kellhomx jaqsmu xejn mal-każ in kwistjoni. Madankollu, wara aktar minn tliet sigħat ta' trattazzjoni fil-maluq, ġi deċiż li l-kawża titkompla l-Ħamis li ġej. Dan ifisser li kollox qed jindika li sal-aħħar tax-xahar dawn l-impjegati mhux ser ikunu qed jirċievu is-salarju dovut lilhom. Keith Schembri kien interrogat għal si attwal fid-depo il-ġimgħa li għaddiet. Interrogati wkoll id-diretturi ta' Nexia BT, inkluż Manuel Castagna li, allegatament, huwa r-raba persuna implikat fil-każ ta' tixħim il-beħ tal-passaporti. Ankollu qed iseħħ fl-istess waqt li l-Prim-Ministru Robert Abela qed jinsisti illi mhux ser jieħu azzjoni fil-konfront tad-deputat tiegħu Joseph Muscat minkejja illi l-eks Prim-Ministru eks mexxej Laburista għal dawn is-snin kollha iddefenda lil Keith Schembri bis-saħħa. Ħaġa waħda għamilna jiena u Keith Schembri flimkien u kburi ħafna tagħha. Irnexxielna illi inkissru il-monopolju tal-Partit Nazzjonalista ta' 25 sena sħaħ. U għamilnija mux waħedna u fuq dan maħfirtu għelux. Willing to personally vouch for your chief of staff's integrity? I vouch for everyone who I trust and I believe the version that Keith Schembri has given me. Issa il-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid illi Muscat diġà refa' responsabilità politika ta' dak kollu illi seħ u jinsab determinat illi jħalli lill-aktar raġel korrott tas-sena 2019 bħala membru fil-grupp parlamentari tiegħu. Joseph Muscat ħallas l-ikbar prezz li seta' jħallas meta f'Novembru li għadda, f'Diċembru li għadda ħad deċiżjoni li ma jibqax Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Huwa membru parlamentari li nata l-fiduċja mill-poplu tagħna. Għalastant, bosta qed jistaqsu għalfejn il-Prim Ministru ta' Malta li wieħed li jimxi bit-trasparenza u rettezza qed jirreaġixxi b'dan il-mod dwar Joseph Muscat bil-futur politiku tal-ħabib tal-qalb ta' Keith Schembri ma jinsabx fuq l-aġenda tal-grupp parlamentari Laburista. Laqa' illi għaliha l-istess Muscat ma kienx preżenti.